Jafkem għallu l-kom nis l-lum, jafkem kelmu l-kom nis bħala anka bħala t-tabib tal-familja li dak li kun anka jkun kolonna oġi ħtaza minn jafx allarmi nqabad u xbani kun nqabad. Naturalmentu, kħati bżamil l-għu għal-affarijiet. Meta tolqot ma l-aħbarijiet, meta tolqot u s-sir news, automatikalment inti tibda jina l-biraħ waqt il-programm għamilt komment għat jekk hawn xi ħadd jixtieq jibgħat lna xi mistoqsijiet jew xi ħaġa kitbulna kif mort id-dar fuq Facebook insib tlieta min-nies li kitbuli u qaluli waħda jekk forsi qed issegwina qalt li għax rajt it-tadam minn supermarket partikolari li dan ma jkollu prodotti barrani u qed ninkwieta x'kilt it-tadam u issa sa jiġrili. Jiġifieri imbagħad dak il-moħħ tal-bniedem jibda jiġri minn ħaġa. Tal-tieni precautions normali tal-ħasil tal-idej. Sawa, u l-ħasli tal-prodottu. Għana fl-antik anki da xej per manganat rozaċar. Nishtakar. Kien popolari ħafna u biex t-dizinfetta l-ħaxix. Jina mort nixi u għed daw dizinfettanti tal-babies, li dizinfetta u l-affarijiet tal-babies. U l-ħsib li nużax, fil-normal ma konx nużax, nammeti, ma bat meta tisma dan l-affarijiet unċidentalment madwar ġimma. Ma bat għu fi obra ta' bliċe, daw kafna minnom. Kien għalinna għantom biduka li dal-ħaxix dejjem għandu jinħasel, ġifir qabel għal għad il-problema. Kien għalinna l-ħaxix il-ħass it-tadam għandu dejjem jintuża jinħasel qabel b'xi tip ta' dizinfettant. Ġifiri din hija xi ħaġa li għalinna nafuha sempliċement bħal meta jweġġa xi ħadd għax ma kienx libes hard hat u mbagħad tibqa' waħda jinforzaw ukoll jiġri. L-istess ħaġa qed jiġrilna. Għaliex dal-computer kiber? Lewa kibbex nasser. Mela, xkien tina, xed nħos nżajra wara jenna. Illu, għan itkelmu fuq il-sider, ovvijament, jekkem xie ma nafx xie diagrams jew xie ritratti li huma naqra sensitivi. Mbiex daqsek televizjoni. Illu, misma, ma tix u istara, tix għal televizjoni italjani, għamlu reklam ta' toothpaste u tara wahda. Kolla ċensura, tiġviri. Ma tanx fi għawiz. Mela, ejjen itkelmu ftit. Sider huwa glandola. Sawa, glandola li tagħmel il-ħalib u l-babies, speċi l-ewwel the best l-aħjar ħalib għall-babies huwa l-ħalib tas-sider. Sewwa. U kif qed naraw ġifieri mill-ewwel stampa, huwa magħmul minn ħafna glandoli, sewwa, u daw il-glandoli kollha sejrin għal post wieħed, għan nofs għan nipil. Tajjeb, issa dawn il-breast huwa ikkontrollat ħafna mill-hormones. Sewa, issa fil-fatt ġieli tal-atfal jiġu il-parents tagħhom bihom il-klinik pereżempju għax iħossu qishom buttuna taħt il-nipil. Li tkun il-vera bidu tal-iżvilupp tan-nipil. Għax dak il-hormones, l-estrogens iġibu il-breast ikbar. Sewa, jiżviluppaw il-breast. U testosterons li huma l-hormones tal-boys irreġġgħu lura. Jiġifieri jekk inti kollok hormones tal-girls li kollok estrogens il-breast jibda jikber mal-adolescenza. Sawa. U l-boys mal-adolescenza il-breast jibqa' l-istess. Sawa. Suppost tal-kemm ġieli nsibu. Ġieli nsibu li jkollhom ftit breast kbir ma mbagħad eventually joqgħod ma' żmien. Sawa. Għax huwa l-breast huwa akkumulazzjoni ta' ħafna glandoli li jagħmlu ħalib. Isom eni qed tal isuwa u teneb kull imkien. Bil-fera sejra għal ġottar tan-nipil. U il-funz xogħol tagħhom huwa propju li jikkreaw il-ħalib meta jkun hemm bżonn. Meta jkun hemm bżonn. In-natura għalhekk ikkreaw. Għalhekk tagħmilha. Dak iż-żmien l-hawn bidel nara l-ħsib ideali tagħhom, però dik hija l-idea. Dik hija l-idea. Fil-fatt dik il-mamma, il-memory gland, hija ġejja mill-kelma mamma. U mamma qisha meta tgħid il-baby l-ewwel kelma mamma jiġifieri rrid nixrob. Sawa. Għaliex hemm xi raġuni partikolari għaliex għas-sajz tas-sider barra l-ġenetika, ġifieri tgħidlix il-ġenetika, għax il-ġenetika taf ikollokhom. Waħda jkollok it-tfal minn kbar ħafna u minn żgħar pereżempju. Żgħar, ħana jgħidlek, ma nagħmelx tagħmel differenza, x'kollha fihom l-istess affarijiet. Il-hormones jagħmluhom meta jkun hemm eċċess ta' hormones. Għax huwa magħmel ħafna fezz ukoll, jiġifieri jekk ikun bniedem ma tantx oħxon, ma tantx għandu akkumulazzjoni ta' xaħam. Il-tendenza hi li l-breast ikunu iżgħar. Min ikun fih ikollu eċċess ta' fezz. Ikollu il-breast ikbar. Sider automatikalment ħajda. Imma mbagħad meta jiġi għal-hormone
stimulation tal-taqqala, per eżempju, it-tnejn jamlu l-istess kwantità ta' ħalib. Ġifieri jista' jkollok breast żgħir, jista' jkollok breast kbir, għax fiż-żewġ każi tista' tiffidja l-baby. Sawa. Issa. X'inhu huma il-problemi barra għaliex awtomatikalment naħseb jifsirna nitkellmu dwar is-sider ngħidu l-kanċer tas-sider. Però qabel sirna daqshekk konxi dwar il-kanċer tas-sider, qabel din il-kelma kera li stant sirna nużaw. Hemm problemi oħra li jista' jkollok mas-sider. Ma tantx biss hemm problemi oħra għax fil-fatt jiena li xtaqt naċċenna llum fuq ċertu affarijiet. L-ewwel ħaġa breast self-examination, jiġifieri li l-mara tagħmel eżami tal-breast tagħha. Sewwa, dik importanti ħafna darba fix-xahar. Specialment wara li special period meta ma jkunx hemm dik iċ-ċertu tension għax il-period ukoll qabel il-period il-breast jikber jisir ħafna kollu boċċi, kollu lamps, kollu qisu ifixklek biex teżaminah. Allora l-aħjar żmien li teżamina l-breast huwa wara l-period. Sewwa. Issa, dan qed tmur quddiem il-mera, toqgħod fix-xawer, qabel ma tidħol fix-xawer tmur quddiem il-mera. U tħares lej s-sider kif hu. L-importanti li tinnota ċertu affarijiet, tinnota li hemm l-istess kuluri, pereżempju, m'hemmx xi parti mill-breast li jkun fiha xi kulur differenti. Ok, mhux in-nippel qed ngħidu. Il-breast kollu. Il-breast kollu. Ma jkunx hemm tumbati, tumbata l-aw jew tumbata l-hemm, u barra t-tumbati ma jkunx hemm postijiet fejn il-ġilda tkun miġbuda l ġewwa. Għax hemm min ikollu lamp fil-breast. Sewwa, li minn flok timbotta l-barra, tiġbed il-ġilda l-ġewwa. Tara wkoll il-size u l-kulur tan-nipil li jkunu egwali u li jkunu l-istess bħalli kienu qabel. Tajjeb. Ovvjament jekk inti fejna fina dejjem tafhom mod. Kulħadd jafu, kulħadd jafu l-persuna tiegħu. Importanti meta jkun hemm l-inqas il-bidla. Il-bidla, eżatt. Anke jekk ikun hemm pereżempju xi discharge minn nipil, jekk tara li nipil pereżempju xotta u nipil danda daqsxejn likwidu magħha. Kollox trid tara li jixdaw, sewwa. Pereżempju n-nipil, n-nipil suppost qiegħda il barra. Imma mbagħad jista' jkun jiġri li tinġibed xi ftit il-ġewwa ir-ras tan-nipil. Dik tinġibed il-ġewwa r-ras tan-nipil ta' naħa waħda u mhux ta' naħa l-oħra, hemm raġuni għaliex. Sewwa. Il-problema tkun ħafna drabi li jkun hemm xi ħaġa minn ġewwa ta' xi fibers tissue xi ħaġa li jkun hemm li mhux suppost li tkun qiegħda hemmhekk li tiġbed in-nipel il-ġewwa. Sakemm ma tkunx xi ħaġa li tkun minn dejjem hemmhekk. Għax hemm min ikollu retracted nipples jiġifieri nipple miġbuda l-ġewwa kif qiegħda f'din l-istampa ta' hawnhekk. Dinna retracted nipple qiegħda dejjem il-ġewwa, ma fil-fatt in-nipple suppost tkun dejjem il-barra. Imma jekk xi ħadd ikun hekk minn dejjem, sewwa, dik mhijiex xi ħaġa ħażina. Dan natura kulħadd jaf kif inhuma tiegħu, n-nisa ovvjament inkunu nafu kif aħna. Eżattu. Allura ċertu affarijiet importanti ngħidu biex dak li jkun ma jallarmax lilu nnifsu xi bidla trid. Il-bidla minn forsi għandu fejna fina naqra miġbuda l-hemm, jinaqra miġbuda l-hawn jgħidlek hija l-bidla. Eżatt, li jkun hemm is-soltu dejjem jibqa' bħal soltu. Imma jekk ikun hemm xi bidla, jew xi bidla fil-kulur, jew xi bidla fis-size, jew xi bidla fil-forma. Sewwa. Dawna kollha tidnuthom u jekk ikun hemm bżonn jiġifieri tmurant it-tabib. Issa barra li tagħmel dil-biċċa xogħol qed tmur dil-mera u tħares bdiet, tolli jdejk il fuq ukoll. Issa meta tolli jdejk il fuq ukoll, peress li l-breast ma fihex nipil, ma fihex muscles. Sewwa, jekk ikun hemm xi ħaġa li qed tiġbed minn ġewwa, se tidher aktar. Tajjeb, allora inti trid tagħmel daw iż-żewġ affarijiet. L-ewwel toqgħod dritt quddiem il-mera u tara il-changes li kien hemm. It-tieni ħaġa mbagħad tara jekk hemm xi changes meta tolli jdejk il fuq. Mbagħad tibda tagħmel l-eżami tal-breast. U tagħmel l-eżami tal-breast billi żżomm is-swaba ċatti u tibda bil-mod il-mod tan-naħa tal-lit tal-lemejn tiċċekkja l-breast tax-xelluk. U b'tal breast l-lit tax-xelluk teżamina l-breast tal-lemejn. Issa l-aħjar ħin li teżaminhom daw ikun fix-xawer meta jkollok idejk bis-sapun.
Okay, għaliex differenza? Għax xossa, għax tkun aktar smut u tkun aktar tista tiċċekkja parti parti zaħira zaħira, ġifieri biċċa biċċa minn fuq s'isfel. U tibda minn taħt l-armpit. Għax minn hemmhekk tibda? Minn hemm jibda l-brest. Mela, ħankomplu dwar dan niġu niftu ktar is-suġġett ukoll u ovvjament anke nitolbu jekk hemm xi ħadd jixtieq jitkellem magħna, però wara din il-pawsa, ġifieri jekk tixtieq tkellmuna, irħu ċemplu naw niskellmu proprju mat-tabib kif nislura. Għażla kbira ta' drappijiet tal-purtieri oriġinali. Il-prezzijiet u l-kwalità, bla dubju, dejjem l-aqwa. Jekk għandek xi diffikultà kif se tagħżel il-materjal, il-kulur jew l-istil ta' purtiera u anke kif tieħuq jistajjeb, Markon Home Decor ħaż-żebbuġ, il-post fejn se ssib staff professjonali. Allajnuna kollha li tixtieq int. Markon, all about curtains. Skopri l-isqallija tal-Virtu Ferries abord il-katamaran Jean de la Valette. Għatta weekend għal 58 euro għal kbar, karozza 63 euro, mutur 38 euro, u żewġ tfal taħt 14 sena iħallsu t-taxxi biss meta jsifru ma' żewġ adulti. Ċempel fuq 3206-9032. Kundizzjonijiet japplikaw. I kept my promise, don't keep your distance. Sebata Junior, the Graham Collections Replay Gala Night, live fuq Net Television fit 8:30 ta' filgħaxija. Husem, flasla għall-aqwa player tas-sena skont il-fema tal-pubbliku. U idħol b'ċans li terbaħ wieħed minn diversi starter packs mutija minn Pink jew premju akbar ta' 2000 euro ġim komplut ta' Ditta Hammer, ġentilment muti minn Tip Top Sports. Ipparteċipa billi tivvota permezz tan-numru tal-SMS 506-170-91. It-televoting jalaq dakinhar stess, it-tlieta 7 ta' Ġunju f'nofsinhar. Il-vot tiegħek jgħod. Is-suġġett tal-lum flimkien ma' Dr. Godfrey huwa s-sider, is-sider tal-mara ovvjament huwa qisu l-iktar post sensittiv li għandha l-mara. Kulħadd jibża. Kulħadd jew żgur li jibża. Fil-fatt l-istatistika tal-Amerika hija 1 in 8 mara minn kull 8 ikollhom il-breast cancer. Imma tant hija xi ħaġa li tista' tfejjaqha qed inher l-istejġ jekk tinduna biha kmieni. Sawa li hija ħaġa importanti ħafna li wieħed jagħmel. Issa hawnhekk għandi l-istampi ta' kif għandek teżamina lilek innifsek li għadna l-ewwel li tkun quddiem il-mera. Mbagħad tolli jdejk u tara jekk hemm xi kambjamenti kif għadna l-ewwel fil-bidunett ukoll importanti ħafna li wieħed ma jarax xi ħaġa li ilha hemm minn dejjem li wieħed jara l-kambjament. Jekk hemm xi change titkellem, jekk m'hemm changes ma titkellimx. Jew kellek ukoll hemm diffikultà dejjem it-tabib qiegħed at your service, u speċi, u din l-aħħar eżami li tiċċekkja biċċa biċċa. Sawa. Issa mbagħad jekk għall-ħares qatt wieħed isib xi boċċa fis-sider, m'hemmx għalfejn imut bil-biża. Għax daw l-affarijiet mhux affarijiet tal-biża daqshekk. Bozza, boċċa fil-sider tista' tkun jew xi infection pereżempju. Hekk ikollok jew xara man-nipil jew forsi gidma u tiġi infettata, dikka se tagħmel oqda. Ġifieri importanti li jisek tiċċekkja biex tara x'inhi biex tara x'inhi. Kull darba li jkun hemm boċċa titara x'inhi dejjem fis-sider, x'inhi. Sewwa tista' tkun infection, kif qed ngħidu jkun hemm xi ftit materja taħt il-ġilda u ssir infection tal-ġilda. Sewwa tista' tkun injury jekk inti pereżempju taħbad mingħajr ma tinduna, dikka tagħmel peress li s-sider fih ħafna blood vessels żgħar. Sewwa jista' jkun hemm qisha tbenġila, dik it-tbenġila mbagħad eventually taqgħad
sawa u tfittex fis-sider u ssib li għandek oqda u ma tkunx l-benġila tiċċekja ġimma wara, tiċċekja 15 wara, tliġimma twara u tara li dik l-affarijiet tkun marret kompletament. Tiċċekja realment ħaq tkellem tabib. Dejjem titmorna tit-tabib, meta xi ħadd ikollu buċċa fis-sider irid imorna tit-tabib. It-tabib imbagħad irid l-ewwel ma jagħmel jeżaminah u jara x'inhi dil-buċċa kemm kbira. Sewwa. Imbagħad jiddeċiedi jekk hux pereżempju kawżata minn infezzjoni, jekk hux ikkawżata minn xi inġiri, kif qed ngħidu forsi jekk ikun ikkawżata minn inġiri ħafna drabi anke tbenġila jkun hemm. Jekk jiġifieri tara l-parti tas-sider bid-daqqa blu. Umbat taħta nsib. Dina inġiri, dina xi ħaġa li ħbatta jew forsi tkun qed tittawwal u forsi tafasa xi ftit iżejjed u jkollok blood vessels li jkunu daqsxejn delikati u ħallek ikun xejn jinfaqgħu. Dan aħħar kont qed naqra u isni hekk sorprendejt ruħi li hawn ukoll il-kanċer tas-sider fl-irġiel għalkemm mhux daqshekk komuni. Jeżisti, jeżisti, imma mhux daqshekk komuni. Jiġifieri daw l-affarijiet li qed ngħid għan-nisa. Dot tal-irġiel ukoll, hekk raġel isib lamp fil-brest, jiġifieri jrid imur jara x'inhi wkoll. Għax wara kollox l-istess materjal għandu, l-istess xaħam, l-istess glandoli, mingħajr stimolu ta' hormones. Jekk il-raġel jagħmel jieħu l-hormones tan-nisa, is-sider se jkbirlu. Sewwa, fil-fatt hemm kondizzjoni fil-prostata li semma endru. Li il-prostata tkun dipendenti minn ċertu hormones. Allura jużaw hormones tan-nisa biex dil-prostata ma tibqax tikber. U bħala side effect ta' daw il-hormones ikollok il-breast li jikber. Jikber. U jikber jikber daqs tan-nisa kważi. Bħala side effect tal-mediċina. Problema oħra ovvjament. Bħala side effect tal-mediċina, ma mbagħad il-kanser tal-prostate iżommu li ma jiċċaqlax. Għax ikun dipendenti mill-hormone. Sawa. Għal-kull ħaġa fi ħaġa ħrejn għandu telefonata iħiġbok. Dr. Godfrey, hello. Hello. Inselmulek. Inselmilku, għal uftnar tajjeb. L-għajde. Ħadde żmien sena fin-9 ġun għamilt mastektomi. Tajba ħafna, kont bil-bidunet, kont ix-xortjata, ħafna. Issa li għandi problema, ġifieri kollox klir, qiegħed ieħor l-ara medis, number one, ta' ħaġa. Ix li għandi problema, jisu minn aprilu u meju, qabadni u ġieħ fl-għadam, u fil-ġok tal-koppa. Mortu tabib u għalli li għandek ertrita fil-ġok tal-koppa, sada tant għamilt l-isken tal-għadam u ħares kollox tajjeb. Imma domt miġuwa u mortu tal-fizoterapi tal-istar stess. U għad inti taf li l-pinnoli iġibu fl-għadam, dawk il-pinnoli li qeda tiħu inti. U nħos daqxej konfuża x'fawwistu jmisni l-immur boffa u jtek tib tistenna. Daw il-pinnoli li qed tieħu is-sinjura jafa. Hemm medġini li fihom ħafna side effects, sewwa. Imma il-fatt li għamilt il-bone scan u għalulek li huwa normali u ma sib xejn hija vera blessing, u vera barka. Eħe. Le kollox klir u ġifri laqqas taħt il-żejn ma sabuli xejn. Daw l-affarijiet meta inti tagħmel mastektomi, meta inti tagħmel il-check-ups tagħhom u tinduna bihom fil-bidunet net-net. Il-kura tas-sider hija xi ħaġa li tista' tgħid qisu qatt ma kellek xejn. Hekk qalu li, imma l-għada m'għaliex qed joġani tal-koppa. Jista' jkun side effect tal-mediċin u jista' jkun affarijiet oħra, jista' jkun forsi xi ftit artrite li tiġi lil kulħadd hu. It-tabib qali artrite tal-ġok tal-koppa. Dik ħaġa komuni ħafna, ġifieri dan meta tkun jew ikollok xogħol ta' strapazz, jew forsi tkun wieqfa ħafna matul il-ġurnata. Dejjem tista' tiġri dil-problema tal-ġurnata. M'għandix għalfejn inkwita qed jekk għamilt l-iskan m'għandek xafejn inkwita żgur. U min ikun għadda minn dawn l-affarijiet dejjem jibqa' bil-visti regolari għandi t-tabib u għandi speċjalista li speċi jiċċekkja kull darba u jara x'ikollu bżonn. Okej. Thank you. Grazzi Sinjura. Auguri dejjem, grazzi. Hemm xi ħadd, pereżempju, insibu sirna ħafna kremi kosmetiċi għas-sider, ġifri
għazbuħija etnajtina, jow għalxi stretch marks, jow fejna fina biex ma jiddendlux u dan kollu. Dawn jaf jamlu deni? Le, ma jamlu deni. Ma jamlu deni? Le. Kiku jamlu deni, kiku jibbeni jaw mżgur. Għaxi s-sider kullħat jgħab sebajn jifuqu. Għax nafħafna nis li joqodu l-ura, jgħu għahda minnom noqot l-ura najt speċita nibżan u zaċertu għaffarijiet li jisom u ma mumiex parti minn natura biex niftehmi. Le, mux, ma jistawx jamlu xsara, zgur. Sawa. Dikta ħagġa li rrat najtu għol, hija fuq il-mammograms. Sawa. Il-mammogram u għaxa ħagġa, u x-ray, x-ray ta' s-sider. Li idealment isir l-ewwel mammogram li suppost tagħmel għandu jkun isar bejn 35 u l-40. Dik hija r-regola li tagħmel mammogram bejn 35 u 40 years. Tajjeb, mbagħad tagħmlu jew kull sena jew kull sentej. Hemm min jagħmlu kull sena għax ikollu relatives li ibatu mill-breast cancer. Meta xi ħadd jiġi minnek jiġifieri li jkun viċin tiegħek. Li ikun bata mill-breast cancer, ikun hemm dak il-periklu li għax hemm ġin tal-breast cancer li għadhom qegħdin jistudjaw bħalissa. Jiġifieri qatt jasal żmien meta tagħmel blood test check-up tad-demm u jgħidulek pereżempju inti għandek il-ġin tal-breast cancer biex wieħed joqgħod aktar attent. Daw l-affarijiet qegħdin fl-iżvilupp. Tgħix bil-pena fuq rasek ukoll. Iva, toqgħod aktar attent. Aktar x'tagħmel? Kif għanu għati ktar attenta kiku jena? Billi tamil daw il-self-examination regolari darba fi xar. U tamil il-mammogram darba fi sena. Ma nafx, jena dubjużek, jek nkunx nishtiq naf illi għandi situazzjoni. L-ħares ma tkunx tamil. L-ħares ma tkunx tamil. Għaxek ma tamil, jġum bat l-affariet jistarbu kunu tulejtu. Importanti l-ewel. L-ideali huwa li tkun taf kemm jista' jkun kmieni. Għax minn jinduna bih kmina ħafna. Jeħles minnu darba l-dejjem, minn ma jindunax bieħ kmina ħafna, mbagħad jibqa' jkarkar bieħ u ma jeħles minnu. Dottore, x'e ngħidlek nirringrazzjak kellek iktar ritratt tiegħu. Tal-implants. U le dok għallio. Imni, jien nebbellek naqra kif batna l-bambin. Minnu żgħir u minnu kbir, ma m'hemmx tagħmel hemm għeni. Tajjeb, imma mbagħad min jixtieq jagħmilhom isbaħu ovvjament fidejhom. Tamen tamen ikunu kbar ikun li tiċekkenhom għax ikunu skomdi wkoll. Ekku, vera, vera. M'għandix dik il-problema jien Dr. Kotz. Nirringrazzjak ħafna. Tliet darbiet baqalna. Tliet darbiet baqalna. U nispiċċaw, ġifieri naħseb dornija kollha l-għana somija f'tiġdi. U jom batoċ titħol fl-irkejjen kolla. Għanna neġaw nil-taw. Grazie immens u proset tassew tal-preparazzjoni tijak. Għax il-sindku Bonello għawnek ilu jistenna ftit.